Fit-3 ġimgħat id-Dipartiment tar-Relazzjonijiet Industrijali u tal-Impjieg irċieva ma' 6,000 mistoqsija b'rabta ma' 3 pakketti ta' miżuri mħabbra mill-Prim Ministru, b'mod speċjali mal-kundizzjonijiet tax-xogħol tul it-3 ġimgħat li għaddew. Dan qalu l-Ministru fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Carmelo Obela waqt li kienet jindirizza konferenza tal-aħbarijiet virtwali li matula ħabbar li dan id-Dipartiment nieda wkoll żewġ helplines għal ħaddiema u min iħaddem. F'każ li ikun hemm min jew għandu xi dubju jew nkella irid jirrapporta xi forma ta' abbuż, id-Dipartiment għar Relazzjonijiet Industrijali u l-Impjieg li huwa d-Dipartiment tax-xogħol kif konna nafuh fil-passat huwa d-Dipartiment li jinvestiga dawn it-tip ta' abbużi u f'każ li min iħaddem ma jkunx jista' jlaħħaq ma' dawn l-obbligi li kien hemm bil ġenerali fuqhom fil-MCSD għandu bżonn il-permess partikolari ta' dan id-Dipartiment. Obela fakkar ukoll kif fit-tielet pakkett ta' għajnuna finanzjarja mħabbra mill-Prim Ministru Robert Obela, il-Gvern intrabat li jagħti €800 bħala paga fix-xahar lil ħaddiema f'dawk l-oqsma identifikati bħala l-aktar milquta mill-COVID-19. Abbarna wkoll helpline fejn wieħed jista' jċempel 1575 għal min u ħaddiem u jixtieq li jara jekk hux l-interessi tiegħu bħala ħaddiem mhux qed jiġu osservati jew anki forsi jkun irid jirrapporta xi abbuż partikolari u 1576 għal employers li jkunu jridu jaraw kif jistgħu jiksbu forsi ċertu permessi partikolari minħabba ċirkustanzi li ninsabu fihom illum. Irid ikun id-Dipartiment li jagħti l-permess lil dawk il-kumpanniji li għal xi raġuni jew oħra ma jistgħux iżommu l-ammont ta' paga u kundizzjonijiet normali għal ħaddiema tiegħu. Obela fakkar kif mal-lif tal-kwarantina minn volontarju sar wieħed mandatorju tressaq ukoll avviż legali sabiex jiġi emendat dwar l-impjiegi u relazzjonijiet industrijali. Fakkar kif din kienet saret wara konsultazzjoni mal-imsieħba soċjali u laqgħa tal-Bord tar-Relazzjonijiet fuq il-post tax-xogħol fejn l-imsieħba soċjali talbu li dak li kien ingħata lil ħaddiema tal-Gvern itieħ lis-settur privat. Il-Ministru Carmelo Obela rrimarka li dan sar kollu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.